Il-liġi dwar l-identità tal-ġeneru se tkun qed tkisser id-diskriminazzjoni li teżisti fil-konfront ta' persuni transgender. Għalhekk dan il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli waqt id-diskussjoni fuq l-abbozz ta' liġi dwar l-identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru u l-karatteristiċi tas-sess. Il-Ministru Dalli spjegat kif din il-liġi se tkun qed tagħti l-għażla biex persuni jiddikjaraw is-sess u l-identità tal-ġeneru fuq dokumenti ta' identifikazzjoni mingħajr il-bżonn ta' intervent mediku għat-tibdil tas-sess. Spjegat kif persuni transgender qegħdin jiffaċċjaw diffikultajiet finanzjarji minħabba li huma marbutin b'obbligu mediku biex ibidlu l-ġeneru uffiċjali tagħhom. Il-Ministru sostniet li din il-liġi mhux se tkun qed tagħti drittijiet speċjali, iżda se tagħti drittijiet indaqs lil kull persuna. Helena Dalli qalet li din il-liġi se tolqot minoranza ta' persuni, iżda dan il-Gvern jinsab determinat li jwaqqaf il-mod kif persuni transgender qed jiġu meqjusa ċittadini tat-tieni klassi.